Sajf Pożittiv ma' F Living Channel fejn inkomplu nissaħħu u nikbru flimkien. Determinazzjoni. Jekk ikollok id-determinazzjoni twaslek għad-destinazzjoni li trid u għal dak li fil-ħajja tixtieq. Veru illi trid issib min jagħmillek kuraġġ imma xorta int trid tkun. Jekk ikollok għan li trid tilħaq jista' mhux ikollok kurrent kontrik għaliex xorta tasal. Veru tispiċċa bla nifs u forsi eżewrit imma tkun wasalt. Ħafna jgħaddu minn disfatti fil-ħajja jekk mhux kulħadd. Imma ma tistax teħel magħhom, trid terġa' tipprova. Meta persuna jgħid illi jixtieq jibdel il-ħajja tiegħu, sinjal illi jkun intebaħ, illi hemm bżonn illi jsir hekk. Sinjal illi ma jiflaħx iżjed b'dak illi jkun qiegħed jagħmel. Punt kruċjali hu li ssib ħin għalik innifsek biex tibda tgħix u mhux teżisti. Jekk il-ħajja tkun bla skop, tibda tiġi tedjanti u monotona. Ftakar li ma taffettwax lilek biss, iżda wkoll il dawk ta' madwarek. U hemm jibdew jinqalgħu il-problemi illi ħadd ma jieħu gost bihom. Jekk persuna jibda jiddedika ftit ħin mill-ġurnata għal attività fiżika, tista' tbiddillu ħajtu mill-lejl għan-nar. Jibda jħossu aktar b'saħħtu, ikun aktar soċjevoli, ikollu aktar konfidenza miegħu innifsu u jkun aktar assertiv. Dan intom, aħna il-koll nistgħu nagħmluh bi ftit sforz u determinazzjoni jirnexxielna żgur. U biex inkomplu niddiskutu aktar dwar dan is-suġġett, live waqt il-programm F Living Show Matteas Grasso. L-ispirazzjoni tagħna f'dak li għandu x'jaqsam stil ta' ħajja ħbib tiegħi. Ukoll irridu noqogħdu attenti kif iwasslu l-messaġġ tagħna għax nistgħu niġu interpretati wkoll mhux daqstant korrett, però aħna qegħdin hawnhekk biex inwasslu il-verità biex ngħinu liċ-ċittadini inkluż tgħid lili jieb għax jiena ċittadin bħalma inti ċittadin. Ekku. Da bħal meta jiġi li jkolli hawnhekk lil Joyce Borg tal-konsumatur. U darba għattilha Joyce. Saqsejta mistoqsija għalt li kar mhux kulħadd konsumatur, anke n-negozjant innifsu huwa konsumatur xi darba oħra mar jixtri xi ħaġa, mhux hekk. U l-istess ħaġa. Naħseb l-iktar wieħed. Liex ikollu bżonn kull tip ta' servizz, kull tip ta' prodott. Folġeri aħna ċittadini, aħna nitalmu minn xulxin. Inti tispira lili jien bil-motivazzjoni li tagħti lili nittrasmettija lit-telespettaturi li sħabi hawnhekk. This is a ripple effect. Aħna nagħmlu effett fuq xulxin. Bla dubju. U għalhekk kemm huwa importanti anke kont qed nitkellmu anke smajtek titkellem fuq is-servizz ta' qabel Karl, illi kemm iktar importanti li nagħtu qisu il-fokus tagħna fuq il-pożittiv għax dan negattiv ħassib dejjem u kontroversja ħassib dejjem jiena naf nies illi ifittxuhom dawn l-affarijiet jgħidu ara dik il-kontroversja ħammur nara, ħammur noffendi, ħammur ngħajjar. Dak li jkun illi anka bla ma jkun jaf kif qed tajjeb inti l-istejjer xi jkunu jaqbatu jikkummenta u jagħti l-verżjoni tiegħu isu l-qorti, naturalment iktar qed tagħmel ħsara mill liġi inkluż għalik innifsek għax dejjem ngħidu kif inhi. Ħalpoġġiha fuqi. Ejja jiena persuna li ngħid isma' qala dak l-argument fuq dak il-programm ta' F Living u qala argument fuq x'qal il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni. U dejjem nara il-minħanajjar u l-minħan offendi u l-minħan ipponta subajja. Tipikament dak qed jurini illi jien għandi ħafna insecurities minn ġewwa u ħanara fuq min ħan nirremettom. Ħan kelmek straight. Jidri approvata ta' minnu negattiv ġifi anke f'dawn l-affarijiet dejjem negattiv. Id-dwejjaq li għandu jipprova jitrasmettih jitfgħu fuq ħadd ieħor. Irridu nippruvaw nagħmlu Karl. Għax issewwa minkejja li huwa fil-maġġoranza kbira qiegħed isir ftit huwa mitkellem. Isek qed tgħid pereżempju jien nafx ħanqbad ngħid fil-familja ikun hemm ġenituri, jista' jkunu mara raġel u raġel, mara u mara. Illi daw jagħmlu ħafna ġejt ma' tfal tagħhom. Però l-ewwel darba li pereżempju xi ħadd mill-guardians ħalli nsejħulhom hekk, illi jgħajjat naqra, jiġi rrappurtat.
Mela il-pozittiv kollu illi sar forsi ma jissemmix, għax darba mar over the limit u għajjat aktar, qabla għala xi rapport ta' xi aġenzija. X'qed nipprova ngħid? Illi fid-dinja ġenerali, Karl, il-pozittiv ftit għandu min iwaslu, minkejja li jsir ħafna ftit jixxandar, u jien ngħid proset lejlek illi inti kif nara anke ħafna servizzi tipprova dejjem twassal il-pozittiv. U kif qed tajjeb inti biex anke jiġu il-guests l-ewwel wieħed jiena x'namlilkom ġieli ħajjitkom infern. Tajjeb hija diffiċli, ġifieri il-fatt li anke tinvesti l-ħin biex tipprova ġib il-guests diġà hija xi ħaġa kbira u ngħidlek proset. Pjaċir tagħna. Li qed tajt huwa minnu għaliex ħafna drabi sfortunatament anki wkoll meta bniedem ikun jara ħafna affarijiet li fl-opinjoni tiegħu huma mħżiena, negattivi, kemm il-darba spjegajna flok naraw it-tazza nofsa mimlija ngħidu nofsa vojta, l-istess ħaġa tkun qed tajt, imma jiena naħseb illi anki wkoll kif qed tajt inti b'mod psikoloġiku tirrifletti ħafna ħażin fuqna di. Issa, meta persuna ikun forsi irrabjat, negattiv biex immorru għas-suġġett, hemm ċans illi aktar jaqa' fuq apatija, fuq bungee eating. Binge eating, sorry. Hemm il-bungee jumping li huwa tajjeb ħafna wkoll. Illi jikol bla razan, tifhem pereżempju, jew jikol junk food. U allura l-istil ta' ħajja tiegħu tkun xi ftit jew wisq ma tantx hija fil-pożittiva, anzi pjuttost hija monotona. Ekku, Karl, teżisti mediċina illi mhijiex mediċina li inti toqgħod tieħu il-pirmli jew tixrob il-mediċina, però din hija mediċina li inti tagħmel miegħek innifsek. U di jgħidula il-gratitudni. Dix taħbat. Mela jgħidu jiena u inti bħalissa, Karl, ħanġib case in point li aħna stressjati, pereżempju, għadda kemm għaddejna minn xi episodju illi rrabjana jew dejjaqna. Taf x'inhi l-aqwa terapija fost l-oħrajn, Karl? Illi taqbad u tgħid isma' ħanifoka fuq x'għandi tajjeb. Ħanifoka fuq x'inhu għaddej tajjeb, ħanapprezza x'għandi. Mela ħanagħmel l-exercise miegħek, Karl. L-ewwel qabel kollox nixtieq ngħidlek prosi ta' daw il-putruni vera komdi kemm aħna laki illi waqt li ħadd ieħor forsi qatt ma poġġa fuq siġġu, dejjem poġġi mal-art fuq il-ġebel għaw daw il-putruni tant komdi. Ħanejt grazzi jiena illi għandi parajnej u għandi vista. Ħanejt grazzi illi għandi l-sin biex imparla. Tajjeb li kultant jinxef għax tgħix kemm inlablab u griżmejja jispiċċaw rebus. Ħanejt grazzi tal-ilma illi jasal ġod tazza lest. Ħanejt grazzi lil Manuel illi jilqani b'tazza ilma ħalli meta nkun qed inlablab nista' nixrob. Ħanejt grazzi li hawn l-air conditioners, ħanejt grazzi li hawn id-dawl, ħanejt grazzi li hawn it-teknoloġija li biha qed naslu għand in-nies. U jekk toqgħod ġast tgħidhom u internament intu tgħidhom qed taħsibhom, qed tħossok tajjeb mill-ewwel. U dik, Karl u kull min qed jarana, kulħadd ħajkollu momenti ta' rabja, ta' frustrazzjoni, eċċetera. Jekk ġast ħatiqaf u ddur dawra bajnejk biss biex tara x'għandek u tgħid grazzi, anke grazzi li jeżisti l-ħin. Xikum għandi xejn jiena fejn nafx ħajġri si oħra li jfettilli. Jew inkella fiex naf illi ġej id-delivery tax-xirja pereżempju fiex jiftillu. Imma hemm ħin u dan huwa stipulat fiex ħin se nagħmel xiex se nirċievi, eċetera. Allora il-fatt li anke jeżisti biss il-ħin diġà hija grazzja minn nifisha. Għalfejn huwa prezzjuż ukoll il-ħin, Karl. Għax għaddej minn xi għaddej naf illi biżmien l-affarijiet ħajinbidlu. Jekk anke jiena ħobb ngħid dal-eżempju, anke meta ngħid li l-aħwa xi problema għandi, di laqqas naf meta ħadd tispiċċa. Kwalunkwe problema, anke jekk aħna ħnoħduha magħna sal-mewt, ħadd tispiċċa magħna sal-mewt. Illi forsi jirrita ta' warajk, imma miegħek mietet għalik u r-realtà hija inti mietet miegħek. Ġifieri, anke kien ħallsu lejn daw l-issues, lejn daw iċ-challenges bħala di għandha expiry date, di ħadd tkun irrelevanti għada, jew pitada, jew 3 ġimgħat oħra, jew 3 xhur oħra, jew 3 snin, jew 30 sena, jew ma mmut, meta mmut. Meta hu dik il-problema ħadd tispiċċa. Dik diġà qisha tilfet il-poter minn fuqek illi di ħadd mut ukoll xi darba, ġifieri. Illum nixtieq li anke wkoll nieħdu daqsxejn reazzjoni tagħkom it-telespettaturi rigward dan is-suġġett li qegħdin niddiskutu flimkien ma' Matteas għaliex huwa suġġett interessanti ħafna li nippruvaw anke wkoll nagħtu motivazzjoni lilna nfusna li l-ewwel wieħed lilna lil xulxin. Għaliex meta persuna jagħti motivazzjoni, meta jipprova jagħti kuraġġ lil ħadd ieħor anke biex forsi jaraħ javvanza l qudiem.
tista' tavvanza b'ħafna affarijiet. Jekk inti għandek noqqas ta' eżerċizzju, billi nagħtu kuraġġ il ħadd ieħor illi forsi jgħidlek isma' ħanibda mmur nimxi jew ħanibda mmur nagħmel naqra training u int fejn sejjer mill-inti flaħ. Le, ejja nkunu bil-maqlub, ejja nkunu aktar pożittiv. U ngħidu vera, kuraġġ ta' jekk tmur tajjeb int niġi warajk jien pereżempju. Hemm differenza. Tremenda. Karl, il-gratitudni hija biċċa għodda oħra fit-toolbox. Mela inti għandek naturalment kif nafu l-fatt li qed tiċċaqlaq ħajjiftaħlek il-bibien għal busy bilju, kif tkellimna kemm il-darba, improvements, ma nafx, avvanzi l-qoddim bil-Malti ħanajda, fil-mod kif tħossok, fil-mod kif tider, fil-mod kif jaħdem ġismek, fil-mod kif jaħdem moħħok. Avvanzi tremendi. Mhux se noqgħod nirrepetihom ħafna llum, forsi nirrepetihom aktar il-qoddim, ħanfakkarhom naqra. Imma hemm ukoll affarijiet oħrajn. Mela pereżempju apparti kemm ħaniċċaqlaq u kif ħaniċċaqlaq, kemm ħanixrob u x'qed nixrob. U anka din il-gratitudni li qed insemmu, Karl. Illi meta inti ħad jaqfu tapprezza, imqar ftit affarijiet bażiċi li għandek bihom ħadd tħossok ħafna aħjar. U biex naqgħadha mas-servizz tiegħek, meta ħadd tħossok aħjar? Inti ħadd tħoss inqas minn dak li jgħidulu hanger. Hanger mhux tal-ajruplani. Hunger, ġuħ, illi ġej mill-istat li wieħed ikun angry, irrabjat. Allura aqdu għaflim kienu jsejħula hanger, Karl. Illi fil-maġġoranza tagħna, meta aħna nkunu irrabjati, jew maħruqin, jew inħossuna migdumin, jew iddispjaċuti, normalment imsibu l-kumdita fl-ikel illi hija komunissima. Biex ma naħsbux li aħna hija problema tagħna biss, però hija problema komuni ħafna nies. Imma din il-gratitudni sabu li qisha dik it-terapija, dik jaqqasna f'isu għandek xi ħaġa li tfajta fuq il-problema hekk u mill-ewwel bdejt issolvija. Għaliex? Għax fil-li moħħok kien iffokat fuq in-negattiv, fil-li f'daqqa waħda tfajtu fuq il-pożittiv. Il-focus inbidel totalment. Biex inġib eżempju, di tistema hekk, imma vera tajba. Sabu illi jekk alla ħares qatt persuna li pereżempju jkollha accident tara dieħla ġo ħajt. Parti mit-training illi jagħmlu anke lil daw is-sewwieqa li jsuqu bi speed eċċessiv għal sports, tajjeb, huwa inti mhux tħares lejn il-ħajt jekk qed taraħ isek dieħel ġo fih, ħares lejn fejn titmur. Mela jekk jiena tindawwar lem, jekk qed dieħel ġo l-ħajt, ħares lem għax awtomatikament ġismi u moħħi hemm ħafna iktar ċans illi jekk niskansa l-ħajt għax qed inħares lem milli jkun nibqa' nħares ġo l-ħajt. Da xejdilna. Jekk jien għandi problema u ħan indifhem fiha, dejjem newden kif ħan nagħmel, kif ħan solviha, qabli iktar taffiġni. Jekk jiena naljena rasi, jekk jiena pereżempju kif qed ngħidu nirringrazzja lin-natura, lill-Alla, l-ispirti sejħilhom tixtieq, dak kollu temmen fih inti mhux problema. Awtomatikament inti ħadd tħossok immensament aħjar. U ċans huwa ironikament anka l-exercise jgħinha ħafna f'dan, Karl. Dik il-problema li inti qed nimira dan għax huwa iswed biex inħarsu leħek pereżempju, bħala eżempju, illi dak l-issues li kellek hemm għax għaljenajt rasek ġewk ħafna aktar idejat ta' kif tista' issolvihom. Mela flok ma kont maqbut hemm u żfugajt fl-ikel biex malik jgħaddilek imma mbagħad wara ħassejtek aktar guilty. Ara x'għamilt bidi, xi ħruq ta' stonku, xuġieħ, forsi anka skużi qed nitfewwa u ħan irreġetti, forsi anka qed ngħid ara daqsxejn komplejt nitqawwa. Inti għaljenajt rasek, serraħt moħħok billi tajtu il-pozittiv. U l-exercise ħajjin ħafna anka għal dan il-pozittiv. Ok, li kieku jkolli impoġġilek żewġ minn nies quddiemek illi huma tal-istess sess, tal-istess statura, tal-istess stamina, però għandek wieħed pożittiv u l-ieħor negattiv. Kemm taħseb illi t-tnejn li huma dak illi ovvjament ikunu qegħdin jittrenjaw, ikunu qegħdin jipprattikaw, ikun ta' benefiċċju għalihom? Ħajkun benefiċċju għatnej, kemm ħajjeħdu minnu, il-pozittiv ħajju ħafna iktar minnu. Għax il-pozittiv qed japprezza il-feeling, mhux qed jagħmlu għax hekk qaluli, jew jekk ma nagħmilx hekk xbejn, ma nafx ta' niġġamja, isu kollox għal ħadd ieħor jew inkella għax hekk smajt fuq it-television. Normalment il-pozittiv
japprezza għal fejn qed jagħmlu aktar. Qed nagħmlu biex inħossni aktar enerġetiku, qed nagħmlu biex nilbes isbaħ, qed nagħmlu biex inħossni aħjar, qed nagħmlu għat-tfal għax naf li jekk jiena enerġetiku pożittiv jiena, qed ngħaddi dik il-pożittività lilhom ukoll, qed nagħmlu biex il-qudiem ingawdi anke kalajt it-tfal ta' tfal. Negattività ħammur x biex nagħmlu l-exercise ħaneħles ħammur. U daw issejbhom it-tnejn li huwa. L-aktar nies illi jżommu oġġett illi jieħdu gost li jagħmluh tajjeb huma daw in-nies il-pożittivi għax japprezzaw ħafna iktar. Tajjeb immaġina ngħidlek Karl illi ħattili dak it-tablet inti u tgħidli hawn għandek dak it-tablet daqshekk biss. Imma jekk inti tieħu daqsxejn tgħidli dak it-tablet tista' tagħmel hekk, tista' tagħmel hekk, biss tagħmel hekk. Jiena kemm għandu valuri dan, kemm hu sabiħ, l-istess il-pożittività. Jien nista' ngħid jiena miżewweġ bħal ħadd ieħor mhux normali. Meta tqabbel ruħek ma' min għadda minn fatalitajiet għax mitulu nies minn tal-familja. U għax kellu tfal ma setax ikollu tfal. Tapprezza kemm mhux affarijiet normali, tapprezza kemm inti fortunat illi għandek dawk l-affarijiet kollha. Tant naħseb dik il-kelma ta' naħseb illi maħniex nifhmu eżattament kemm verament aħna fortunati. Issa, forsi hawn min qed isegwina bħalissa u qegħdin jgħidu ma ilbes iż-żarbun tiegħi u imxi bih. Mhux hekk. Perswas li hawn min li huma ħafna illi għandhom diffikultajiet fil-ħajja, li għandhom problemi li diffiċli kultant biex forsi ssolvihom. Però rrid ikollok it-tama, rrid ikollok il-fidi. Se tgħidli m'għaliex fiq dak u ma fiqx jien. Għaliex ma weġġax dak u weġġajt jien. Dik id-dinja mbagħad diri nista' nsitu għandha miegħek. Kultant ma tantx hemm wisq tweġibiet, imma jekk ħanoqogħdu nisħtu xortina aħna stess, allura aħna mbagħad il-kaġun tagħna stess li qegħdin nitfgħu aktar lilna l-isfel. Fl-opinjoni tiegħi ma nafx. Fuq da suġġett jiena nemmen ħafna ma' min tqabbel ruħek. Ħanibda l-ewwel qabel kollox għax din hija importanti. Inti qatt ma tista' tkun kuntent jekk tqabbel lil ruħek ma' xi ħadd ieħor. Għaliex? Għax il-persuna l-oħra mhijiex inti. La għandha ommijieta, missirijieta, nanniet li huma tiegħek u laqas inti għandek tagħha. Jiena nistakal jiena u inti ngħixu ħajja komda grazzja tal-Alla ngħixu f'dal pajjiż għandna minn kollox issa bl-ebda bot politika taħt gvernijiet differenti milli niftakar jiena x'mexxi l-gwerra dejjem hex tajjeb ħafna. Tajjeb, ħalli nitkellmu straight. It-tieni nett, apparti il-pajjiż għandna il-familjari viċin tagħna, il-ħbieb. Tant għandna qisu kollox aħna f'pajjiż żgħir li fih l-iżvantaġġi għax aħna żgħar, ma tant hemm vantaġġi li aħna żgħar illi vera m'għandniex minn xi ngergru. Hemmx nirranġaw dejjem. Imma da jiena nista' noqgħod inqabbel ruħi mal-Prinċep tal-Ingilterra. Ngħid dak twilet ir-Reali, ġo Kastell, jipponta subaħ u jiġi. Nista' jekk irrid u ħanħossni miżeru. Għax ngħid jiena la għandi driver miegħi, la għandi l-karozza la toqgħod tgħaddini, la għandi nies jqogħdu jxejruli l-bnadar jiena għaddej mit-triq. Nista' noqgħod sejjerek. Mhux tbejjaq. Mhux hekk. Nista' mbagħad inqabbel ruħi ma' tifel tal-Brażil illi ma jafx hekk illum mhux se jgħix sal-lejla. Nista' nqabbel ruħi ma' dak it-tifel li qed issirja li fil jiftakar għandu ħajtu tajba bil-bombi illum laqas jaf sar minnu. Nista' nqabbel ruħi ma' dak it-tifel li llum fil-li orrajt fil-li għadha daħal jagħmel operazzjoni u forsi baqa' taħta. Kemm irridu napprezzaw dak illi għandi sissa. Jekk jiena nerġa' ngħidlek nieqaf u napprezza b'dak li qed nara bajnejja biss, diġà mill-ewwel ħanħossni tajjeb immensament. U r-realtà mhijiex ir-realtà ta' ħadd ieħor, hija r-realtà tagħna. Jekk jien ħanħossni sew anke tara dawk it-tfal tal-Brażil, jitqu ġieli jaraw kamera sura qed nimmira lew imma naf li rajt qed nimmira le. Però dak li qed tajt, jekk inti qed tħares lejha u tajt ara hekk hemm toqba. Eżatt. Jew isma' id-dritta dik daqsxejn mawġa. Badna mal-Prinċep, miaf kemm għandu toqob bħajtu. Da meta kien soldat, kienu jgħadduh bħajtu illi ħajjimmiraw għalih biex jippruvaw joqtluh. Ġifieri, da qabli min jaf kemm kemm nixtieq minflok Karl jien illi m'għandix illi m'għandix teddit fuq ħajti. Ħanieħdu telefonati, Sinjuri grazzi ħafna magħna, issa 14 minuta, aktar tard ħanitkellmu dwar it-trauma, ngħaddu minnhom daw it-trawmiet, u mbagħad ħajkonna magħna Sur Steve Libreri aktar tard ukoll, qabel ħajkonna lil Melvin Kalleja mill-Richmond Foundation u lejt mill-programm ħabib tiegħi li hija Ahmed Atif. Hello. Hello, Karl. Ħabib tiegħi.
Xitajli, Amadeo. Sieħbi Amadeo, Dio Mingli. Kan kompli ma dak li qed jgħid Matejus. Lady D, meta qalula inti tixtieq illi tkun prinċipessa, għaltilhom jien ma rridx inkun il-prinċipessa tal-kuruna imma li jibqgħu ifakruni tal-imħabba Lady D, princess tal-imħabba. Għaxiex qed ngħid kollu. Lady D meta ntaqgħet ma' dik is-soru palissa nsejt x'isema. Madre Teresa kienu ntaqgħu flimkien u qalu l-isma dak it-tifel għandu lejt sta' iktar anqitu magħha kienet. Għaxiex qed ngħid dan il-kliem, Karl. Jiena fik nara bniedem ta' sur tal-belt u l-lum inti orejt il-kottoniera mill-belt u għat kemmija sabiħa. Inti sur, sonkal u tħalli l-ħat minn ikisrek għax inti bniedem li mhix għalik biss taħseb imma għalina li t-tejna programmi bis-sens mux bla sens, nejdulek grazzi, min irid jaddi kull menti jaddihom imment b'qaddej għax dik kollha ejra ħabib. Ok, grazzi dak li tappoġġawni ħafna u naf li hemm ħafna min jappoġġan, aw ħafna min japprezza, aw ħafna. Jiena li ddejjaqni ħafna li jikkummentaw meta ma jkunux jew raw il-programmi fuq l-istazzjon tagħna, ikun hemm min jagħmel kapitli minnhom l-affarijiet għall-interessi tiegħu ukoll. Imma insomma jenħalluha fil-ġembi. U ħansi twaċċa miegħek, skużani ħan indaħaltax, di m'għandax taqsam xejn mal dak tiegħi u mhux se nitkellem fuq il-każ speċifiku. Imma jgħidulek illi the only bad publicity is no publicity. Iġifieri, Karl, kieku dan inti persuna ħan inventajek għamel xi programm kollu affarijiet skandalużi u ħadd ma semma xejn, ma sarx reklam tal-programm. Aw min apposta jidħol fil-kontroversja. Aw presidenti ġifieri semmu l-famuż Donald Trump illi jgħidulek illi anke min jaħdimlu l-kampanja da jara x'jivvinta biex jikrea l-kontroversja ħalli jkun fil-headlines. Ħalli jikrea l-pubbliċità. Jiġifieri anke mill-ħażin vera joħroġ it-tajjeb. Issa f'każijiet bħal daw tinnota kemm ikun hemm min illi jagħti opinjonijiet differenti. Illi ma nemminx illi dak li jkun bil-fors ikun irid jagħmel il-ħsara ma jkun interpretaw b'mod differenti. Dan affarijiet qajmu diskussjoni u jqajmu pubbliċità. Naqbel 100% li għandek tidħol f'diskussjoni, però importanti illi d-diskussjonijiet għandhom ikunu kostruttivi. Eżatt. Importanti għax inkellek nibdew noqogħdu nattakkaw lil xulxin. L-isfortunatament daħlet din id-drawa illi kulħadd irid jikkummenta, kulħadd irid jgħid tiegħu, vera għandna dritt li kulħadd irid jgħid tiegħu. Imma għandna nkunu kawti kif nindirizzaw lil xulxin. Fuq da suġġett li ħanżid naqra miegħek ukoll huwa li kien hawn anke persuni kontroversjali ħafna hawn Malta illi kien sar kważi konsensus li tal-bniedem ma jibqax jingħata pubbliċità, ma jibqax jissemma. Inkella ħajkomplika baranka il-following tiegħu. Jiġifieri ħażin kemm hu ħażin kultant meta oġġett toqgħod issemmih qed titih iktar arja tajjeb kif inhi jekk għandu l-qluħ bħala dajsa iktar qed tonfoħlu biex ikomplu miexi. Jiġifieri dawn l-affarijiet anke napprezzaw kemm imbagħad ikun hemm min li anke jagħti l-opinjonijiet li forsi jaqbes għalina, eċċetera, dawn l-affarijiet. Effettivament, u pereżempju hawn ħafna mill-ħażin joħroġ it-tajjeb li diħlin u jawguraw lill-Filisjen, jawguraw il-programmi kollha tagħna lill-istazzjon. Napprezza ħafna ta' ħanun telefonata oħra. Il-suġġett tagħna u l-motivazzjoni, jew nagħtu motivazzjoni. X'rata ħafna ma nitaqsejtni għalhekk qed insemmi ħafna Karlax meta inti tiżvoga fl-ikel tajjeb bil-fors imbagħad. Isu jekk inti ma ndirizzajtx il-problema li hija forsi dik in-negattività, dik ir-rabja, dik l-ansjetà, il-kumdita ħassiba l-ħares qatt fl-alkoħol. Ħanieħdu telefonata oħra. Hello. Hello, Karl. Insellimlek hi. Jiena dejjem minn Burzebbuġa, l-ewwel qed nirringrazzjak ta' kollox u proset tal-programm. Grazzi dajjem hi. Okay? U jiena ngħidlek il-verità, jien għandi tifel.
ta' 7. U da' tifel miskin għandu ċertu kondizjonijiet u jibbati bil-autizmu u epilepsi u kiku taf kem lajt tajir fuq Facebook fuq rigward fuq it-tifel. Okay? U niprofa ngħidlek il-verità nikkontrolla li l-nifsi mir-rabja fuq il-messaġġi. Billi t-tifel bati bċertu kondizjonijiet, jiena ma nistax laqas jiena ma nista' nirregola li l-nifsi għax tanti qareb u kollox li per-kazu jgħidu li n-nifsi li jgħidu li għax tħallih inti, mhix għax inħallih jiena, għalhekk nixtieq nitkellem, forsi jtirni paris dak is-senjur kif għandi nikkontrolla naqra t-tifel u nikkontrolla li l-nifsi għax qed ngħidlek għajjieni u ħadd ma jifmek, min-nies ħadd ma jifmek għax ma jkunux fil-kazu miegħi, allura meta nitkellem jisom jgħidu l ejja fis-serjetà jagħmellek ċertu affarijiet, it-tifel. Sinjura, nirringrazzjak u napprezza ħafna li qsam din l-esperjenza tiegħek magħna. Sfortunatament diki għal darb'oħra niġġudikaw il-dak illi jkun bla ma nkunu nafu. Milu smajt storja, ħajwieġbek ta' test, milu smajt storja sabiħa ħafna minn Dr. Victor Shields. U da kien hemm ġuvni, sadina metafora ta' da kien hemm ġuvni li kellu xi 25 sena u kien mar ma' missieru u kien qiegħed fuq it-trejn u beda jgħidlu pa, għallu dawk is-siġar, pa. Dawk il-fjuri, pa, dik li xmara. U kien hemm wieħed qallu x'affarijiet daw, għandu 25 sena da, qed jifraħ qed jara s-siġar u daw l-affarijiet in-natura. Qabeż missieru qallu biex tkun taf ħabib ta' aħna għadna ġejjin mill-isptar, it-tifel qatt ma kien jara u issa sar jara. X'jiġifieri. Kultant sfortunatament aħna niġru wisq niġġudikaw wisq malaj u kulħadd ta' m'hemmx, kulħadd għandu xi xogħol taħt idejh kif jgħid il-Malti. Hemm bżonn li verament kif konna nitgħallmu mill-1 sal-10 qabel tgħid xi ħaġa. Milux ċemplet telespettatriċi tagħna ta' li għaddiet minn diffikultajiet fis-saħħa tagħha. Għamlet il-kimoterapija u kulħadd jaf li jaqa' x-xahar waqt dan it-trattament. U kellha tuża ovvjament wig parokka di. Għadda żmien u għal-grazzja tal-la dina għadda. U reġgħet ilha xara. Kienet qiegħda tuħu kafe, immaġina ta' qed tuħu kafe, xi ħadd minn warajha għax kien jaf, prova iċċaqlaq ilha xara biex jarek hux tagħha jew le ta'. Tista' tasal iżjed għar minn hekk. Is-sara inti xi tħollok u x'joħroġlok jekk ix-xarek mhux tiegħek jew le. L-injoranza, Karl, ma nitkellem straight, mhijiex kemm taf skola, l-injoranza kif tmur man-nies. Għaw nies li jgħidulek basta professur kemm hu ignorant u jiena naqbel magħhom 100%. Għax hekk inti titratta n-nies ta' imbarazz, titratta n-nies illi qed tarahom inferjuri għalik, kien għalija dik hija l-injoranza. Għax da jista' jkun kien nies illi bl-ebda disrispett lejhom għax qed niftakar f'persuna kien nies li tantija mill-aħjar, illi jitħaqlek li jgħidlek bonġu, li jgħidlek kif int, illi joffrilek l-għajnuna. Żlak tgħidlu ignorant. Ignorant għax forsi iċ-ċirkostanzi menuħx biex jitgħallem l-iskola, jew ignorant dak li għax mar l-iskola jaħseb illi huwa xi gran ma nafxiex ta' barra minn hawn li qed imexxi d-dinja fuq subaħ. Ġifieri int minn int kemm taf tmur man nies l-opinjoni tiegħi jarek inti x'ignoranti jew le. U f'da suġġett ġifieri jiena nifhem ħafna nis-senjura jien għandi ħija bl-awtiżmu u ngħid il kulħadd. Hija kien wieħed mill-ewwel illi kellu LSAs. Ara x'qed insemmu llum għandu xi 34 sena. U kellu LSAs St. Michael School tal-mużew. Qed insemmu dan illum ġifieri l-ġurnata jaħdem eċċetera. Però kif taf tajjeb dis-senjura l-spektrum tal-awtiżmu huwa kbir ħafna. Jiġifieri kultant tgħid possibbli dawn iż-żewġ persuni tnej autistic kemm għandhom traits differenti. Naturalment jiena mhux qiegħed biex nagħti l-ebda parir fuq l-autiżm assolutament. Anzi jiena li nista' ngħid huwa li ħija b'daqshekk ma nagħmel l-ebda rikla għax din hija non-governmental organization li ħansemmi Karl jgħidu l-Malta Autism Center għenu ħafna fi żmienha kien jisimha Leading Foundation tajjeb illi rċieva ħafna support u rċieva ħafna support ukoll missieri u ommi
tajjeb illi naturalment ħadu ħsieb ħafna l-ħejja minn mindu kien żgħir. Allora l-appell tiegħi anke għal dis-sinjura huwa li number one naturalment it-tifel ma taqta' qalba qatt li tgħinu. Tibqa' tara x'tista' tagħmel. U number two, u naħseb dan fejn iktar nistgħu ngħinu aħna Karl, huwa li tieħu ħsieb tagħha nnifisha. Għax jekk hi għandha biżżejjed enerġija, jekk hi pożittiva biżżejjed, jekk hi qed tieħu ħsieb tagħha tista' li tifel tkompli tieħ. Imma jekk alla ħares qatt, din il-mara issa għajjiet, din il-mara issa hija negattiva, din il-mara issa qabżitilha, ma tistax tkompli tkun dak il-bastun sott illi tant għandu bżonn dak it-tifel. Ok, sinjuri, ħammorru reklam ċkejken ta' minuta kollox nerġu niġu lura u nagħmlu daqsxejn il-konklużjonijiet tagħna mal-ħabib tagħna bravu Mattejus Grasso. Hawn magħna. Qegħdin nagħtukom x'inhu? Issa snin ilu, kont tagħmel programm anke wkoll ma' Margaret niftakar fuq. Kellha ħwejna. Nitqajt miegħek fuq. U għatlu, u bdejt nisimaw, l-uffiċu tiegħi huwa biswit l-istudio iż-żajta fuq. Ma kontx qed tara ħefli dak il-ħin. Le, kont qed nisimgħa għaliex trid jinstema'. Għax leħni baxx tagħlek. U għadd l-ħawa dan minnu. Għalek ta' qomt u tawwalt naqra hekk għadd kemm jitkellem tajjeb, kemm jitkellem pożittiv. U għal-bidu tħawat għattimma eżattament ix-xogħol tiegħu x'inhu. U meta bdejt insegwik, bdejt nintebaħ li inti persuna li inti trainer, però mhux biss għax ma inti fimt illi l-bniedem tittaraħ mod holistiku, mhux tħares lejh biss bħala piece, bħala muscle, bħala dera, imma tħares lejh mod jiena naf kemm in-nies li inti jkollok taħtek u taħt it-tim tiegħek huma nies li jitkellmu miegħek isek bħala ħuhom, bħala ħabib tagħhom, u ma ħarsux lejk bħala isma' ejja ġej trainer. Le, ekku. Imma jħarsu lejk bħala l-aspirazzjoni tagħhom u din hija xi ħaġa pożittiva u Napprezza immens. Number one napprezza immens u ħanejdok kif inhi. Hemm lok għal min illi kollu bżonn illi kollu trainer illi jibża minnu. Pereżempju jien ma nimmaġinax illi s-soldati ħajmur xi ħadd bħali għallimhom għaliex. Għax huma għandhom ċertu dixxiplina militari illi inti trid kważi tibża minn ta' fuqek. Ma dik hija dixxiplina militari. Ma nistgħux aħna nħaltu d-dinji. Da jekk inti beħsiebek illi titlef mix-xaħam bit-tul ta' żmien. Tajjeb, ikun hemm bżonn li jkun hemm xi ħadd illi jifhmek u nies li huma simili tiegħek illi forsi anke għaddew mhux għaddejja inti biex in-nies jifhmuk u jkunu miegħek along the way. Imma kemm qed tajjeb inti Karl, ġifieri anke jiena l-ewwel wieħed ġieli pereżempju ċemplu ewwejja għidli pereżempju kemm jiswa il-programm tiegħek jew għidli naqra eżatt xi jsir. Ngħidlu Senjur tieħu x'għalik, irridu niltaqgħu l-ewwel għax da jista' jkun jiena ngħidlek isma' dan mhux affarijiet ta' jdejna, aħjar nirreferik għand xi ħadd jew x'imkien ieħor, jew nista' ngħidlu isma' milli tkellimna jidher li dan jew dan li jgħod għalik, mela ħanimxu minn hemmhekk. Imma jekk bniedem imqar ma jkollokx idea tajba tiegħu minn tieħa tasal imkien. U dan appell tiegħi Karl għal kulħadd illi relatat ma' anke l-istorja li kellkom intom riċentament, kemm importanti li l-affarijiet nifhmuhom billi niddiskutu, billi nitkellmu. Isma' x'seta sar aħjar hemmhekk. Forsi kien hemm xi misunderstanding, ħanara naqra eżatt il-filmat, ħanara eżatt x'intqal pereżempju. U kif tkellimna tajjeb is-social media l qisu l-qorti tal-pubbliku Karl fej kulħadd jagħtu jfajjar l-opinjoni tiegħu. Allura l-appell tiegħi ħajkun dan qabel ma anke inti stess ħanitkellmu straight away ta' għannelħ għax forsi qed tikkummenta fuq xi ħaġa li m'intix ċert fuqha. Ara l-affarijiet sew, tkellem, għati l-opinjoni tiegħek, għati iva anke constructive criticism. Tajjeb jiġifieri dan billi pereżempju dak li jkun jgħid isma' jiena kieku minn flok hekk. Kot ngħidlek, jew kot niċċara aktar dak il-punt. Ma kien se jkun xejn jiġri xejn ħażin. U jekk l-intenzjoni tkun tajba jiena nemmen li r-riżultat tajb ħajoħroġ b'intenzjonijiet negattivi. In-negattività ħadd tiġi fuqek nemmen jien allura ma ħatejn il-ħadd. Xi ngħidlek ħabib tiegħi nisperaw illi anke int ħadd gost miegħi, jien ħadd gost ħafna. Napprezza speċjalment fuq il-komod aw fuq il-putruna taħt lejsi, ħadd gost żgur. Qed ħajrun li bda nimpurtom nbieħu. Għandek sejl tajjeb żgur. Grazzi. Grazzi ħafna lilek ta' kollox. Grazzi tas-support. Sinjuri ħammorru għal ftit momenti ta' riklami kif niġu lura, ħannaqdu ma' aktar mistiedna, ħanitkellmu dwar it-trawmiet li ngħaddu minnhom
aħna, kulħadd f'baħar wieħed, kulħadd jista' jgħaddi minn trauma, minn għal darba, darbtejn, minn għal ħafna drabi, min forsi wkoll minn trauma l-ewwel darba. Kif għandna noħduha, kif nistgħu noħorġu minn din it-trauma u trauma kulħadd jista' jgħaddi minnha jew joħroġ minnha l-istess. Ħanitkellmu dwar dan flimkien mal-ħabib tagħna Melvin Kallejja minn Richmond Foundation, wara ħajnaqat magħna Sur Steve Libreri mill-Aġenzija Appoġġ u anki wkoll ħajnaqat magħna Lijak Ahmed Atif illi ħanitkellmu dwar il-valuri tal-familja, għarax suġġett sabinna il-ħabib tagħna Musulman Lijak Ahmed Atif. Għalli kan li xtieq nitkellem fuq il-valuri tal-familja. Għattu bil-qalb kollha ħabib tiegħi, għaliex huwa suġġett tal-qalbi ħafna. Inkunu magħkom dal-waqt, bqgħu magħna.